Il-korp tal-pulizija se jkollu għad-disponibilità tiegħu 40 karozza ġdida. L-akbar numru ta' karozzi f'daqqa li nxtraw għall-użu tal-pulizija fl-aħħar żminijiet. 23 karozza minn nominataw lid-Dipartiment ta' Rapid Intervention Unit u dawn huma mamra bl-aħħar teknoloġija bilan li titjieb is-sorveljanza u jiżdidu r-rondi għal iktar prevenzjoni ta' reati u sigurtà fit-toroq. Din iċ-ċeremonja biex tniedi l-karozzi l-ġodda tal-korp tal-pulizija saret l-erba' filgħodu. Fil-preżenza tal-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela, li fisser kif dan l-investiment jammonta l 230.000 euro f'karozzi Ford Focus tal-aħħar modell u kwalità li furmaw parti minn investiment totali perba 400.000 euro. Fuq kollox dan se jkun ifisser aktar karozzi tal-arajju fit-toro kif spjega Supretendent Nezren Grixti. Dal-akwist aħna fil-fatt nistgħu noħorġu sa bejwet ieħor dax 12 vettura fit-triq. Fil-fatt kif innotajtu l-karozzi l-antiki rridu refurbishment u kien iktar expensive u fil-fatt l-amministrazzjoni tal-korp iddeċiet fil-fatt li tinvesti f'dawn il-karozzi ġodda. Jew meta tajt ħadax il-karozza fitri f'daqqax. Iva fil-fatt fil-pożizzjoni li ġej nissa nistgħu noħorġu sa 11-12 vettura fejn qabel konna noħorġu sa 5-6 vetturi biss. Il-Ministru Abela enfasizza li jrid jara żjed pulizija fit-toroq u inqas pulizija wara skrivaniji biex jiżdied il-livell ta' sigurtà fit-toroq filwaqt li jagħmel referenza li jeħtieġ riforma fil-korp li twassal għal din il-bidla. Matul din l-inaugurazzjoni nataw kor rendi kont ta' kemm twet u spezzjonijiet minn membri tal-arajju f'karozzi fejn kollox saru 10,689 spezzjoni li waslu biex 47 persuna kienu arrestati fil-waqt li nstabet id-droga fuq 36 persuna. Matul 2016 472 persuna kienu arrestati mill-pulizija tal-arajju bil-maġġoranza tal-każi konċernaw ser ġliet u oħrajn ta' droga.